Għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, il-Power Station tal-BWSC kienet l-aħjar għażla. Il-Power Station tal-BWSC intażlet fost kontroversja kbira u biex seta' tintażel il-Kabinet tal-Ministri kien bidel il-liġi ambjentali u għamilha inqas riġida. Iżda meta nhar l-Erbgħa filgħaxija kienet jindirizza l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil iddefenda bil-kbir l-għażliet ta' Ostingat u Tonio Fenek. Il-BWSC għażlu l-aħjar ħaġa. L-aħjar ħaġa. Gvern preċedenti għażen li ħaddem il-Power Station tal-BWSC bil-heavy fuel oil, l-aktar fuel li ħammeċ. Iżda jidher li għal Simon Busuttil din mhijiex problema. Il-BWSC fabbrika tal-kanċer u li tant hija ħażina u li kien hemm il-billboards kontrija fil-kampanja elettorali qed jifranka 50 miljun fis-sena. Għal Busuttil dak li kienet jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija kien kredibbli. L-alternattivi tagħna issa qed jerġgħu jiġu bħala l-alternattivi illi vera kienu kredibbli li konna mixjin fuqhom. Il-BWSC B'reazzjoni għad-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil, il-Partit Laburista qal li Busuttil huwa iżolat meta jiddefendi l-għażla tal-enerġija li ġejja mill-iktar fuel li ħammeċ. Il-Partit Laburista żied li dan il-gvern huwa kommess li jibda juża l-gass permezz ta' power station ġdida u se jkun l-istess gvern li jaqleb l-impjant tal-BWSC għal gass ukoll. Dan fil-waqt li jagħlaq il-Phase 1 f'Dellimara u l-Power Station tal-Marsa.